Il-Kunsill Mediku Malti mhux se jkun qed jappella minn deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali li remiet investigazzjoni fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista tabib Stephen Spiteri dwar ċertifikati li dan allegatament ħareġ mingħajr ma biss eżamina lil pazjenti tiegħu. Irrapportat dwar dan il-Gazzetta The Times fil-ħarġa tagħha tal-erba' hekk kif ikkwotat lill-istess Kunsill Mediku Malti jgħid li ħanota tad-deċiżjoni tal-qorti u qed jevalwa legalment it-triq il quddiem brabta ma' investigazzjonijiet oħrajn li setgħu ġew ippreġudikati fid-dawl ta' din is-sentenza. Madwar ġimagħtejn ilu l-Qorti Kostituzzjonali sabet li nkiser id-dritt fundamentali ta' smih xieraq ta' Dr. Spiteri minħabba nuqqas ta' imparzjalità tal-Kunsill f'dawn it-tip ta' investigazzjonijiet. Dan il-każ tat-tabib Spiteri ħoloq skumblita kbira fil-Partit Nazzjonalista, partikolarment fl-aħħar jiem. Fil-fatt il-Gazzetta Kulħadd ikkwotat sorsi fid-Dar Ċentrali li wrew xettiċiżmu kbir meta Grech bagħat l-awguri tiegħu lil Spiteri appena nqatet favorih id-deċiżjoni mill-Qorti Kostituzzjonali. Dan għax l-investigazzjoni fil-konfront ta' Stephen Spiteri kienet skattat propju wara stejjer li ħarġu fil-Port il-Lavin Malta li fl-2018 kien għadu proprjetà ta' Chris Pereġin. Persuni qrib il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista dejjem sostnew li Pereġin kien fost l-aktar li mbottaw din l-istorja. Miegħu kien hemm ukoll nies tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Iżda dakinhar Bernard Grech ma tantx kien inkwieta l-Spiteri għax lil dawk l-istess esponenti kien ippremjhom waqt li l-Pereġin taħ waħda mill-aktar karigi importanti fil-partit, dik ta' strateġist ewlieni. Ma tantx ta' każ li min kien poġġa lit-tabib f'nofs l-attakk, anzi promovih flimkien ma' dawk id-deputati li poġġewh fil-kariga li ma tantx kienu ta' spalla lanqa tat-tabib, qalu s-sorsi tal-kulħadd fil-Kumitati Sezzjonali tat-Tieni Distrett fejn jikkontesta Spiteri, u ma fakru wkoll li waqt li Spiteri kien għaddej minn dan kollu il-kapri tineħħih minn kellim tal-Oppożizzjoni għas-saħħa. Fil-fatt fil-bidu tal-2021 kien sar teddid serju ta' riżenji minn kumitati sezzjonali li waslu biex il-pariri ta' Pereġin u oħrajn qrib Grech ma jiġix attwat u Spiteri baqa' fil-kariga. Dakinhar Grech rid jagħmel reshuffle li ma rnexxielu x'jagħmlu hekk kif kompla joħroġ biċ-ċar kif fil-Partit Nazzjonalista Grech jitmexxa u mhux imexxi.